Riċentament raj din il-karozza ddur mat-Toroq Maltin. Din hija karozza ġdida li qed tifforma parti mis-servizz ta' emerġenza offrut mid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei. Fil-fatt din il-karozza li toffri servizz ta' emerġenza minn infermiera u oħra bħala qed iduru mat-Toroq Maltin sabiex mal-mument li tidħol sejħa l-għajnuna li s-soltu tmur ambulanza fuqha, l-eqreb karozza tmur mal-ewwel tagħti l-ewwel għajnuna. Dwar dan is-servizz ġdid li l-aħħari tiegħu huwa li jnaqqas il-ħin ta' stennija l-għajnuna, One News tkellem mal-infermier Zek Xkembri u spjegalna kif din il-karozza l-ġdida tiġi bl-aġġeġġi u l-apparat kollu li jkoll l-ambulanza. Il-karozzi armati b'kull tip ta' equipment li hemm bżonn ta' life-saving equipment u ovvjament peress li jkunu qegħdin roaming, ġifieri ma jkunux stazzjonati Mater Dei ma jkunu qegħdin fit-toroq diġà naslu ħafna iktar malajr minn ambulanza. U spjega wkoll kif minkejja li din il-karozza tasal qabel ambulanza, l-ambulanza xorta tmur fuq il-post fejn hemm l-emerġenza. L-ambulanza ovvjament xorta toħroġ minn Mater Dei, però il-ners ikun diġà wasal fuq il-post u jkun diġà ta' l-ewwel trattament li jkun hemm bżonn. Dwar il-vettura nnifisha One News tkellem ukoll ma' Josef Vella, Emergency Ambulance Responder, inkarigat mis-sewqan ta' din il-vettura li taħdem b'mod hybrid u bekk aktar ambjentalment nadifa. Huwa spjega l-effiċjenza ta' vettura ta' dan it-tip meta mqabbla ambulanza. Il-fakultà tagħhom u iktar faċli żomm mhux huma jżgħar it-Toroq Maltin li it-Toroq Maltin huma aktar dojoq ħafna fil-verità. Allura iktar faċli għalina biex nisaw dal-karozzi biex naslu iktar malaj fuq il-post u l-pazjent ovvjament jkollu ħin biex naslu naqsin għalih. Jiġifieri bejn ambulanza u bejn dil-karozza hemm differenza.